Adrian Delija ma jitwemminx. Hekk iddikjaraw id-deputati nazzjonalisti li tkellmu ma' The Times of Malta. Fil-laqgħat tal-grupp parlamentari aktar minn 10 id-deputati nazzjonalisti talbu lill-kap nazzjonalista Adrian Delija biex jirriżenja jew inkella jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu mill-Kunsill Ġenerali. Il-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil qiegħda tattakka l-kredibilità tal-kap nazzjonalista u takkużah b'gideb. Sostnew li Delija gideb meta fit-tmiem il-laqgħa tal-grupp parlamentari mal-ġurnalisti qal li ħadd mid-deputati ma talbu jirriżenja. Dr. Delija, la darba qed nifhem li ovvjament inti m'intix ħadd irreżenja u ħatibqa' fil-kariga, ma nafx. Għadda diversi drabi mhux illum. Eżatt. Anke forsi fil-qa kellek appelli biex tirreżenja. Le. Iżda deputati nazzjonalisti li kienu għallaqa tal-grupp parlamentari u li tkellmu ma' The Times qalu li ma setawx jemnu lil widnejhom meta semgħu jagħmel din id-dikjarazzjoni. Id-deputati li tkellmu ma' Times qalu li kien hemm numru ta' deputati li lil Adrian Delija qalulu li bih fit-tmexxija il-Partit Nazzjonalista qatt ma jista' jiġi elett u li l-pass loġiku huwa li jirriżenja fl-aħjar interess tal-Partit Nazzjonalista. Bil-kundizzjoni li jibqgħu anonimi qalu li fin-nofs hemm il-futur tal-Partit Nazzjonalista u bid-dellijiet li ġor huwa evidenti li l-Partit Nazzjonalista mhux se jasal imkien. Nhar it-tlieta, deputat wieħed wara l-ieħor b'mod dirett qal lil Adrian Delija li għandu jitlaq. Għal wieħed mid-deputati nazzjonalisti, it-Times irrappurtat li Adrian Delija injora s-sejħiet li kellu f'dawn l-aħħar żewġ laqgħat fosthom kien hemm deputati li qalulu li għandu jirrifletti u jikkonsulta sabiex jieħu deċiżjoni dwar il-ġejjieni tiegħu. Quddiem dawn is-sejħiet kienu biss żewġ deputati nazzjonalisti li ddefendew lil Delija u qalu li għandu jibqa'. Iżda deputati li tkellmu mat-Times qalu li Delija huwa ddeċiż li jibqa' u għaldaqstant issa jriduh li jitlob vot ta' fiduċja. Deputat nazzjonalista wara l-frustrazzjoni tiegħu li reġgħu koppi għax Delija naqas milli jagħmel l-aktar ħaġa onorabbli u jżarma. Issa aħna ddeċidejna li se nippruvaw nisfurzawh biex jitlaq jew inkella inħalluh jereq sal-elezzjoni ġenerali. F'dan il-każ il-Partit Nazzjonalista se jkompli jsofri għal deputat ieħor nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.